Kom lura l-aks design kompli għawnek, kim fakarkom jek intom tixtiqu tamlu kuntat maħna, kull ma tistaw tamlu tibatu SMS fa 506-1-4300 għal daw kolla, illi bximot jow iħor għandhom isibu l-internet iktar faċli, unke l-iktar komdu, kull ma għandhom jgħamlu jibotuna e-mail fuq laksdesign@tvm.com.mt. Jina unek roknoħra rokna u koll importanti, mistiden speċjali għandi l-sur Etienne Borch nilak waqt il-program tagħna Lux Design. Salam lek. U fejn fil-waqt konna għaddin nitkellmu ma' designers tagħna, fejn designers tagħna bdew juruna kif għandna niċellu n-nar, però Mattien sa nkunu qegħdin nitkellmu kif għandna nitfu n-nar u naħseb dan huwa punt importanti wkoll. Etienne, jinsaħan li f'idejk, naf li ġibt lilna xi affarijiet miegħek ukoll, u allura sa nkunu qegħdin naraw il-bżonnijiet u n-neċessitajiet li wieħed għandu jsir fid-dar tiegħu. Nsellem lek, nsellem it-tespettaturija kollha. Bħala equipment li importanti ħafna li f'kull dar nissuġġerix li jkun hemm huwa fire extinguisher, fire blanket, first aid kit, gas detector u smoke detector. U din dawk huma il-bażiċi li wieħed importanti li jkollu. Iva, iva. Ovvjament ukoll dawn mhux tixtrihom darba u daqshekk biex ngħidu hekk. Importanti li żommilhom anke tagħmel il-maintenance tagħhom. Mhux pereżempju bħal fire extinguisher għax taralu il-pressure gauge għadu jummarka fuq l-aħdar biex ngħidu hekk. Taħseb illi dak għadu tajjeb. Le, importanti li kull sena tieħdu għand kumpanija li ovvjament tagħmel dan is-servizz. U tagħmel is-servizz li jkun hemm bżonn. Fuq per eżempju smoke detector. Importanti peress li jaħdem bil-battery, importanti li dan kull ma nafx xarej tlieta titċekkja battery u tara li għadu xi funzjona biex ngħidu hekk. L-affarijiet li tissemmi għatjen huma tajbin għad-dar biss jew inkella jista' jkun hemm xi store li jeżisti fire extinguishers huma differenti? Le, eżattament, inti bħala fire extinguishers għandek classes of fire, li ovvjament kull fire jiġi klassifikat skont il-materjal xinu biex najdu. Tajjeb ħafna. Jiġifieri dry powder li huwa dan il-fire extinguisher. Huwa multi purpose, jiġifieri tista' tużah bażikament fuq kollox. Wieħed forsi jkun moħħu mistriħu ġewwa. Eżattament. Speċjalment fi kċina. Fi kċina. L-aħjar li jkollok żgur huwa l-fire extinguisher u anke l-fire blanket. Dawk huma l-iktar żewġ affarijiet ħanajtek li importanti li jkollok. Etienne, huwa importanti li wieħed ikollu jew anzi ħan saqsiha mod ieħor. Wieħed huwa biżejjed jekk bniedem għandu fireplace u għandu l-cooker jew l-forn, tnejbil gas, huwa biżejjed li fire extinguisher wieħed fid-dar huwa biżejjed? Ifemni, jekk ikollok tnejdem aħjar ma' wieħed, dika żgura. Ġifieri anke jekk jiffejli għalhekk li jaħdem pereżempju wieħed minnhom, se jkollok ċans ieħor. Eżatt. Però tal-inqas jekk ikollok dawn tista' għalmenu titteklija biex ngħidu hekk fire jew anke jekk jenna fallaħar żqatt iweġġa' xi ħadd, ikollok għall-inqas l-equipment li tista' tibda. Ix-xej ħażin, ġifieri jekk ikollok għall-inqas fire extinguisher u fire blanket tista' tittekel hija n-nar. Naf illi kulħadd jgħid iva, jkolli fire extinguisher dar majna kif ħa nużah dan, x'nagħmel? Biex tużah vera sempliċi ħafna ġifieri, just li tagħmel hawnhekk għandek dan is-seal. Sewwa importanti li dejjem fire extinguisher kollu s-siġil. Iva, importanti għax dawn meta tafashom l-ewwel darba biss. Ovvjament ma jkunx pala pressure jaf tinżillek u tiġi biex tużah u ma jaħdimx. Ġifieri importanti ħafna li s-siġil ikun għadu hemmhekk. Ġust kemm tiġbed il-pin il barra. Sewwa. U dejjem tispara fil-base tal-fire. Mhux dik importanti għax forsi wieħed bej il-panik li jkun hemm dak il-ħin, il-paniku li jkun hemm dak il-ħin, forsi bdej jara n-nar, wieħed forsi fihem aħjar kif wieħed jista' għandu jitfi. Ħaġa sempliċi ħafna. Tajjeb illi anka jitkellmu bejniethom il-membri tal-familja biex ngħidlek. U kulħadd qisu jkun jaf x'irid jagħmel jekk jiġri xi ħaġa. Importanti per eżempju niftakru il-numru tal-emerġenza, jeb li huwa 112. Anke jekk ħa nċemplu Fire Brigade, importanti li ngħidulhom minn aħna.
Intuhom l-adress ċar u anka qabel naqtaw importanti li nkunu ċerti li minnaħa l-oħra minn qed ikellimna femna. Ġifieri dawn importanti. Sa nitolbok tgħidx tirrepetihom daw qed jien. Eħe le. L-importanti niftakru n-numru ġewwa l-emerġenza wieħed wieħed tnejn. Importanti ħafna u niftakru wkoll anka fejn huma l-equipment biex ngħidu hekk. Ġifieri mhux pereżempju għamenni l-on post ximkien ġoċi kabort. Umbad, xaħat jiddeċedi li jibidlu, għax forsi tindi fjawek, u umbad nġi biex nuża l-extinguisher jena u ma nsabux dak il-post. Ġifieri, importanti li jekk inti ħad ibdellu l-post ukoll, dejjem tafżel membri l-aħħar tal-familja. Nafu li f'ħin ta' paniku dak il-ħin. Kollox jibda jibblankja u ġvera, u ma tkunx taf eżatt. Dik l-iktar ħaġa, importanti li ma tagħmilx f'nar, meta jkollok nar. Importanti li ma tżomx ma tippanikjax. Bħala fire extinguishers jeżistu ikbar? Iva, le, jeżistu diversi sizes, ġifieri minn 1 kilo sa 12 kilos. Jibbaw t-lajn ġifieri. Mela, qed jiena hawnhekk ġibt lna filmat ukoll. Sa naraw proprju kif wieħed għandu utilizza jew juża fire blanket. Eżattament, eżattament. Hemmhekk ħanaraw sitwazzjoni fejn ħajkun hemm nar fikċina, tajjeb. Ġifieri hawnhekk importanti li ħanaraw fuq fire blanket kemm importanti li jkollok fire blanket. Ħajna l-blanket li hemm waħla maġġa. Eżatt, eżatt, eżatt. Eżatt. Importanti li meta ħatuża l-fire blanket, importanti ħafna li taħti jdejk jekk ħardart nerġgħu naraw il-filmat lura naraw kif qabad il-fire blanket, importanti ħafna x'meta titfa' fuq it-taġen se taħraq idejk inkella. Titfa' bil-mod fuq it-taġen, tajjeb, titfi l-ħobb u tħalliha għal ftit tal-ħin hemmhekk. Hemmhekk qegħdin naraw ukoll il-fire blanket għamlet xogħla ġifieri. U naraw n-nar mitfi wkoll. Intefa' wkoll. Importanti kif qed tintefi l-bidu li meta wieħed jiġbed il-fire blanket mill-pouch tagħha propjament jew kellha mill-case tagħha. Qisu jaqbad il-grip forsi anke nitlob id-direzzjoni ma jimpurtax nerġgħu naraw il-biċċ tal-bidu tiegħu biex wieħed jifhem ukoll kif għandu jaqbad il-blanket. Kif innotajna ħadna il-handles u ġvera. Ġbidni għam minn dawk il-żewġ strips biex najdu għek il-sujet, jow jistaw għunu bojo għad ġbidni. Sawa, ekku. Ħa, issa għek naraw iktar. Ekku, prosta, ta' unek għet naraw li għet tinġibet il-blanket. Fire blanket, eżat. Għawnek għed naraw kif għet jgħati idejħ. Importanti ħafna kif tgħati idejk, għax inkella kif titfaħħa fuq innar se jitla ma idejk u jaħraq lek idejk. U titfaħħa. Ma kien naraw eżempju li jista' jinqala minn ħin għal ieħor. Ovvjament waqt it-tisir tagħna. Ekku. U propju il-fire blanket tinxteħed kompletament biex tifga u ġvera. Eżatt, eżatt, importanti ħafna. Importanti ħafna wkoll illi ma nagħmlux, importanti li ma nagħmlux, illi jekk naraw xi borma biżejjed qed taqbad jew taġen, ma nċaqalux. Dik l-iktar ħaġa importanti. Jew nkella naqbdu xi ilma u nitfgħuh fuq fil-borma. Għax iż-żejt ovvjament se tiħdi. Infatti dan jista' jinqala mod ta' ħin ta' paniku dak il-ħin. Għandna filmat ieħor hawnhekk infatti. Hawnhekk ara fil-fuq. Tidher ċara u ġvera. Illi hemmhekk ta' hawnhekk qed twaddab l-ilma u hawnhekk se naraw ir-reazzjoni tan-nar wara li twaddab l-ilma. Ġifieri żgur ħadd m'għandu jagħmel dil-ħaġa. Fadri din hija vera importanti. Speċjalment naf li hemm ħafna li jkunu qegħdin id-dar, nisa tad-dar speċjalment, li forsi ma jkunux daqshekk informattivi fuq dan is-suġġett, bla ma jridu ikollhom l-ilma forsi jaraw il-borma qattati u mmorru jixtu l-ilma u tkun għar milli propju. Kif ħajrdu pjala kif ħajħoss l-ilma u tista' toħloq nar ikbar għax jista' jinfirixlek ukoll jidħol wara l-kabert u hekk u n-nar ovvjament ħajkompli ikber. Fej wieħed jista' jasal jekk hux juża l-fire blanket jew inkella il-fire extinguisher. X'inhu l-aħjar jew għal xiex titmur? Le, meta ħaj kollok borma bżejt qed taqbad, importanti ħafna li tuża l-fire blanket. Iva. Fire extinguisher imbagħad fejn ħajidħollok forsi xi appliances qed jaqbad jew hekk. Importanti li titfi l-main switch. Umbagħad tittakel jannar. Ħalli inti waqqaft ġiġa illi jkompli l-elettriku kompli għaddej eżattament. Il-kurrent mill-li xejn. Eħe, hija rokna kon iktar ħin. Hija rokna informattiva ħafna, żgur li mista' tkun l-ewwel u l-aħħar, se jkollna wkoll programmi oħrajn b'iktar informazzjoni. Etjen, jiena nixtieq ningrazzjak minn qalbi u grazzi talli wkoll logħbok tinqat magħna u grazzi tal-informazzjoni. Jiena inti kif komplementar weekend it-tajjeb u nagħmlu appuntament ieħor għal programm ieħor. Infatti jiena minn hawnhekk
sa' nimxi fejn il-designer stana, fejn huma diġaħdu postom, u jina sa' nqat magħhom, u propju, sa' nkomplu qegħdin illum niddiskutu. Propjament Mattien kont qed niddiskuti l-mod kif wieħed għandu jitfi n-nar u kienet interessanti ħafna. Għax normalment meta inti tara nar fl-ewwel ħaġa tiġik frasek huwa l-ilma. Però, però hija ħaġa Ammerajt ħafna l-parti tal-programm jiena. Fejn hemmhekk qed titkellem fuq ċertu affarijiet li huma vitali ħafna fid-dar. Fejn inti tista' kulħadd f'ħajtu jgħid u leli li mhux sa tiġrieli. U leli li mhux sa tiġrieli. Imma minn ġraġ ratlu. U tista' tkunka fil-programm li għaddew. Normalment fid-dar tagħna tant kemm ħossuna komdi. U sejf. U sejf. Illi wieħed forsi jogħda for granted li ma jistgħin għala xejn, mhux vera. Però jiġru daw l-affarijiet jiġifieri u kienet broħna interessantissima. Aħna qegħdin ngħidu issa hawnhekk li ħanitkellmu hawnhekk. Kif tixel inna? Ħanerġgħu mmorru lura mod sejf ngħid qabel u mod sejf. Ekku. Mela filmat ukoll biex iqal inqas. Proset jaraw step by step kif jistgħu jixelu fil-fireplace. Sa naraw in-nar.